Merħba ħbib għal programm ieħor hemm miktub, programm fejn fih se nibdew niddiskutu l-ittra li l-Apostlu Pawlu kiteb lill-Galatin. Ittra li fiha 6 kapitli u ser toħdilna naqra fit-tul biex nistudjawha. Għaliex se toħdilna fit-tul? Għaliex ser nistudjaw din l-ittra vers u kultant anke sempliċi kelma, forsi kelma illi rridu nispjegawha u toħdilna naqra fit-tul. Dana bil-fors irridu nagħmluh jekk verament irridu nifhmu minnu l-Apostlu Pawlu x'inhu il-messaġġ li Pawlu għandu għall-Knisja illum. Għaliex qed ngħid dan? Qed ngħid dan għaliex hemm żewġ raġunijiet għalfejn nagħmlu dan it-tagħlim. L-ewwel wieħed huwa li hemm illum nies illi qed jiddiskreditaw il-Pawlu u jgħidu li l-kitbiet ta' Pawlu mhumiex jirreferu għat-Tora li l-kitbiet ta' Pawlu imorru kontra it-Tora u għaldaqstant qed jgħidu li Pawlu m'għandux jiġi studjat mismuħ jew mgħallem. F'dan il-programm bl-istudju li ħanagħmlu ħanaraw kif dak li qed jgħidu daw in-nies mhu minnu xejn. Naraw kif Pawlu imkien huwa kontra t-Tora, imkien ma għallem biex ma nimxux mat-Tora jew ma nsommuhiex. Imma mbagħad għandek il-kamp ieħor, il-kamp pjuttost ġej illum dik li nħobb insejħilha jiena il-Knisja Moderna. Il-Knisja Moderna illi llum tgħid illi m'għadniex aktar taħt il-liġi tagħha, m'għadniex taħt it-Tora, taħt l-istruzzjonijiet tiegħu. U jikwotaw ħafna il-Pawlu mill-ittra ta' Galatin biex jagħmlu biex isaħħu dan il-messaġġ. Fil-fatt b'dan l-istudju ħanaraw li mhux veru Pawlu qed jgħid hekk. Imkien ma' Pawlu qiegħed jgħid illi illum aħna bħala poplu tal-la parti minn Iżrael m'għandniex għalfejn nimxu ma' l-istruzzjonijiet ta' Alla. U biex nibdew allura l-istudju tagħna ejja flimkien immorru fl-ewwel kapitlu ta' l-ittra tal-Galatin, ittra tal-Apostlu Pawlu l-Galatin, l-ewwel kapitlu, l-ewwel vers. Illi jaqrek ara. Pawlu, Apostlu mhux mill-bniedem jew permezz tal-bnedmin, iżda permezz ta' Jaxua Kristu u ta' Alla il-Missier li qajmu mill-imwiet. Mela, dan il-vers waħdu diġà rridu naqsmuh f'erba' biċċiet biex naraw Pawlu hawnhekk x'qiegħed jgħid. U nibdew bl-ewwel parti Pawlu Apostlu. X'jiġifieri Pawlu Apostlu għaliex illum tiltaqa' ma' ħafna nies illi jsejħu lilhom infushom apostli u rridu noqogħdu attenti għaliex il-kelma apostlu ma tfisser xejn ħlief xi ħadd mibgħut. Pereżempju inti għandek 12 l-apostlu illi talmu taħt Jaxua kien l-għallim tagħhom għallimhom it-Tora, għallimhom xi tajt il-kelma talla u Jaxua bagħathom biex jgħallmu din il-kelma lid-dar ta' Iżrael. Dak huma 12 l-apostlu magħżulin għal dak ix-xogħol, ġifieri 12 mibgħuta dak li jfisser. Pawlu huwa apostlu, Pawlu huwa mibgħut ngħidu aħna għal ġentili. Fil-fatt għalhekk ħafna mill-knejjes illum kemm il-Knisja Romana Kattolika u anke dik moderna jikwotaw ħafna l-Pawlu għalkemm ma ninsewx ukoll x'jgħidilna l-Apostlu Pietru, jekk aħna naraw x'jgħidilna Pietru fil-fatt fit-tieni ittra tiegħu l-Apostlu Pietru jgħidilna li Pawlu jikteb naqra tqil u mhux faċli tifhmu imma huwa ħażin għal dawk illi minħabba li ma jistudjawx jew għax inkella huma imħawdin fuq dak li jistudjaw jgħallmu ħażin dak li Pawlu qed jgħid, idawru dak li Pawlu qed jgħid. U l-Apostlu Pietru jgħidilna li huwa ħażin ħafna għal dawn in-nies, huwa ta' diżastru għalihom. Pawlu l-Apostlu, Pawlu mibgħut fid-dinja tal-ġentili biex iwassal il-Messija u il-kelma talla, it-Tora. It-tieni parti ta' dan il-vers. Pawlu Apostlu mhux mill-bnedmin jew permezz tal-bniedem. Mela x'qed jgħid Pawlu? Qed jgħid isma' jiena ġejt mibgħut
jiena Pawlu l-Apostlu, jiena Pawlu li ġejt mibgħut, ma ġejtx mibgħut minn xi bniedem, mhux għax ċaħħad poġġa jdeh fuq u dilku biżejt u qal rajt inti mur għallem id-dinja fuq Kristox ma jafux. Mhux hekk qed jgħid Pawlu, mhux mill-bnedmin jew permezz tal-bniedem, mhux jiġifieri permezz tal-bniedem, mhux għax għandu it-talim li għandu, ma ninsawx li ħanaraw fil-ittra Pawlu kien studjuż tat-Tora, Pawlu kien studjuż tal-kelma tal-Alla u qed jgħid jiena mibgħut mhux mill-bnedmin, mhux permezz tal-bniedem, iżda permezz ta' Jexua il-Messija u ta' Alla il-Missier. Mela qed jgħidilna Pawlu minn bagħtu, Pawlu il-mibgħut aħna nista' ngħidu hekk Pawlu l-Apostlu, Pawlu il-mibgħut minn Kristu il-Messija, Jexua il-Messija u Alla il-Missier. Mela diġà qed nagħmluha ċara li din l-ittra is-sitt kapitli huwa messaġġ li Jexua u Alla il-Missier iridu jgħaddu lill-poplu tagħhom, lill-Knisja tal-lum, il-poplu tiegħu Iżrael. Tajjeb ħansejħulu hekk. Li qajmu mill-imwiet. Mela Pawlu hawnhekk ukoll qed naraw fl-ewwel vers, naraw kemm hemm x'nifhmu f'dan l-ewwel vers. Pawlu diġà qed jagħmilha l-isma' jiena nemmen fi Jexua illi ġie maqtul illi Alla il-Missier qajmu mill-mowt. Diġà qed jagħmel qatt ta' fidi, diġà qed jgħid il-fidi tiegħu x'inhi Pawlu f'din l-ittra, f'dak jemmen. U l-qoddim sena se jgħidilna għalfejn jemmen fih. Ħanaddu għal vers 2. U l-aħwa kollha li hawn miegħi lill-knejjes ta' Galazzja. Lill-knejjes ta' Galazzja. Mela diġà qed naraw li mhux knisja waħda imma qatt ta' komunitajiet differenti, qatt ta' knejjes differenti, aħna nusaw il-kelma komunità illa li il-kelma knisja dak li tfisser fl-aħħar mill-aħħar il-Knisja mhix il-ġebla, il-Knisja hija il-poplu u l-poplu miġbur flimkien ħansejħulu komunità. Mela Pawlu qed jgħid hawnhekk lill-knejjes ta' Galazzja. Issa, l-knejjes ta' Galazzja rrid nagħmilha ċara, din hija translation bil-Malti. Meta inti taqra x'hemm miktub fl-oriġinal il-kelma tgħid lill-knejjes messjaniċi, dawk li jemmnu fil-Messija ġifieri, dawk li jemmnu fil-Messija u li qegħdin ġo Galazzja. Mela qed naraw issa Pawlu mibgħut minn Jexua u Alla il-Missier li qajjem il-Jexua mill-mewt qed jikteb messaġġ lill-istess Jexua u Alla l-Missier tagħh għall-knejjes messjaniċi ta' Galazzja. Grazzja u slim lilkom minant Alla Missierna u minant Sidna Jexua il-Messija. Interessanti ħafna hawnhekk allura qed naraw Pawlu diġà qed idaħħal il-kunċett ta' grazzja. Il-grazzja li ġejja meta bniedem jemmen f'Jexua il-Messija, meta inti titwielet mill-ġdid, inti permezz tal-grazzja tal-Alla jinħafrulek ħtiejiet, jinħafrulek dnubitek u issa sirt persuna ġdida dejjem permezz tal-grazzja ta' Alla. U ħaġa interessanti hawnhekk li qed naraw differenti mill-ewwel vers, fl-ewwel vers Pawlu jgħidilna iżda permezz ta' Jexua il-Messija u ta' Alla il-Missier, mentri f'dan il-vers, vers 3 qed jgħidilna Alla Missierna u mingħand Sidna Jexua il-Messija. Mela diġà qed jgħidilna li l-grazzja li aħna nirċievu għax fuq il-grazzja qed jitkellem hawn Pawlu qed jgħid grazzja u slim lilkom mingħand Alla Missierna u Jexua l-Messija. Mela Pawlu qed jagħmilha ċara. Illi jemmen fil-grazzja, grazzja salvazzjoni li ġejja mingħand il-Missier permezz li wieħed jemmen f'Jexua il-Messija. Ma tistax inti issalva jekk inti ma temminx f'Jexua il-Messija. Dan huwa l-messaġġ ta' di l-ittra daw is-sitt kapitli li ħanistudjaw flimkien
li Pawlu kiteb il-Galatin. Fejn jgħidilhom isma' biex issalvaw intom tridu temmnu f'Jaxua il-Messija. Jekk ma temminx f'Jaxua il-Messija, tagħmel x'tagħmel inti ma tistax issalva. Min-naħa l-oħra, Pawlu se jgħidilna wkoll f'dan l-istudju, illi għax temmen f'Jaxua il-Messija ma jfissirx li issa ma timxiex mal-liġi talla, mal-istruzzjonijiet talla. Ma jfessirx li issa it-Tora ma tixtot, anzi Pawlu ħedinna bil-maqlub f'dil-ittra kemm importanti li issa għax temmen f'Jaxua l-Messija tibda timxi mat-Tora mal-istruzzjonijiet ta' Alla il-Missier. Il-vers ikompli vers 4 li ta' lilu nnifsu għal nubietna biex jeħlisna minn din id-dinja ħażina tal-lum. Mela, x'qed jgħidilna Pawlu? Pawlu qed jagħmel ukoll hawnhekk qed jafferma, qed jgħid isma' jiena nemmen li Jaxua miet biex jinħafrulna d-nubietna. Dak li qed jgħid għal min jistudja din l-ittra u jifhem Pawlu x'qed jgħid, speċjalment dak iż-żmien meta nkitbet Pawlu dak li kien qed jgħidilhom lil dan nies. Kien qed jgħidilhom jien nemmen f'Jaxua il-Messija, nemmen li batu Alla l-Missier, nemmen li miet għalina, nemmen li Alla qajmu mill-mewt. Nemmen li Jaxua ta' lilu nnifsu għal ħtiejietna biex jeħlisna minn din id-dinja ħażina tal-lum. Skont, il-vers ikompli, skont ir-rieda ta' Alla u Missierna. Mela, hawnhekk qed jgħid l-Apostlu Pawlu interessanti illi skont ir-rieda ta' Alla jekk aħna nemmnu f'Jaxua l-Messija huwa jitfa' il-grazzja tiegħu fuqna. Mela biex nirċievu l-grazzja ta' Alla permezz li nemmnu f'Jaxua x'irridu nagħmlu issa? Irridu nagħmlu x'inhi? Ir-rieda ta' Alla l-Missier. U r-rieda ta' Alla l-Missier x'inhi? Mhux li nimxu fit-triqatu, mhux li nimxu fl-istruzzjonijiet tiegħu, mhux li nimxu fit-Tora. Mela dak li qed jgħid Pawlu s'issa fl-ewwel 3 tifrus li qed naraw hawn 5 tifrus. Qed jgħidilna isma' il-grazzja ġejja mingħand Alla jekk aħna nemmnu f'Jaxua il-Messija u nagħmlu dak li hemm skont ir-rieda tiegħu. U skont ir-rieda tiegħu biex naraw x'inhi ir-rieda ta' Alla irridu naraw x'tgħid il-kelma ta' Alla. U l-kelma ta' Alla ttina set ta' istruzzjonijiet, Alla ttina 10 kmandamenti li rridu nimxu magħhom dik hija r-rieda ta' Alla. Ir-rieda ta' Alla hija li tagħna il-kmandamenti u issa qegħdin nimxu magħhom. Biex inkunu għedna kollox allura irridu ngħidu li l-kmandamenti huma 10 u mhux 9. Jekk inti qed iżżomm 9 minn 10, inti m'intix timxi skont ir-rieda ta' Alla kif hawn miktub f'dan il-ktieb. Vers 5. Lilu l-glorja għal dejjem ta' dejjem amen. Għal darba oħra hawnhekk Pawlu qed jerġa' jirreferi għal Jaxua il-Messija għax il-vers insowx jibda hekk ara grazzja u slim lilkom mingħand Alla Missierna u mingħand Sidna Jaxua l-Messija li tali lilu nnifsu għal nubietna biex jeħlisna minn din id-dinja ħażina tal-lum skont ir-rieda ta' Alla u Missierna lilu, ġifieri lil Jaxua, il-glorja għal dejjem ta' dejjem amen. Mela Pawlu hawnhekk qed jerġa' jafferma li l-glorja kollha li aħna rridu nagħtu rridu ntuha lil Jaxua il-Messija. Għaliex permezz tiegħu huwa li aħna nistgħu nirċievu l-grazzja, is-salvazzjoni, il-maħfra. Huwa permezz li nemmnu f'Jaxua l-Messija f'dak li jagħmel għalina li miet u li Alla qajmu mill-mewt illi aħna nistgħu ngħaddu għal ħajja ta' dejjem. U f'daw l-ewwel 5 tifrus dak li Pawlu qiegħed jgħid. Qed jafferma l-fidi tiegħu f'Jaxua il-Messija. Ngħaddu għal vers 6. Jiena nistaġeb bikom kif daqshekk malajr tbettu minn sejħilkom fil-grazzja ta' Kristu u dortu lejn evanġelu ieħor. Mela x'qed jgħid hawnhekk Pawlu? Pawlu hawnhekk qed jikteb il-daw il-knejjes ta' Galizja li Pawlu stess għaddilhom it-tagħlim li kellu jgħaddilhom. U issa wasallu messaġġ Pawlu illi daw il-knejjes qegħdin jerġgħu iduru għal modi l-antiki ta' salvazzjoni. U hawnhekk fejn irdu noqogħdu attenti ħbib tiegħi. Hawnhekk
Ħafna issa jibdew jgħidu Pawlu qed jgħidilna li biex issalva ma tiġi żomm it-Tora imma tittimx temmen f'Jexua il-Messija. Mhux dak eżattament li qed jgħid Pawlu f'din l-ittra. F'din l-ittra Pawlu qed jgħid biex issalva trid temmen fil-Messija u mhux timxi mal-liġijiet li jagħmel il-bniedem biex isalva biex jagħmel speċi ta' fens xadba madwar il-liġi tal-Alla. F'kelma waħda qed jgħid Pawlu inti issalva għax temmen f'Jexua il-Messija mhux għax iżżomm il-liġijiet li jagħmlu in-nies dak li qed jgħid u dan kollu ħanarawh f'din l-ittra ta' ġifieri għalhekk qed naħduha bil-mod u mhux niftħu mill-ewwel ħalli tibdew tifhmu naqra x'qegħdin ngħidu. Qed jgħidilna tbettu minn min sejħilkom fil-grazzja ta' Kristu u dortu l-Evanġelu ieħor. Mela Pawlu daw il-knejjes ton Vanġelu għallhom isma' għallhom intom biex issalvaw tiddu temnu f'Jexua il-Messija u timxu mal-liġi tal-Alla. Issa x'qed jiġri issa bdew jiġu nies Lut u bdew isibu daw il-Messjaniċi nies li kienu jagħmlu fil-Messija u bdew jgħidulhom isma' intom biex issalvaw mhux fil-Messija tiddu temnu imma tiddu timxu mal-liġijiet li aħna għamilna. Dawk l-istess liġijiet li jekk għandkom amment Jexua stess irrefera għalihom meta kien qed jitkellem mal-Fariżej u għalhom bil-liġijiet tagħkom intom ġibtu l-liġi tal-Alla fix-xejn. U dan u dak li Pawlu qiegħed jikteb dwaru. Qed jgħidulhom intom mhux ma dawk il-liġijiet tiddu timxu biex issalvaw, tiddu timxu ma' Jexua il-Messija. Għaliex qed jgħidulhom hekk Pawlu, nerġa' ngħid għaliex kienu qed jinżlu Lut f'Galazzja u kienu qegħdin jgħidu lil daw il-Messjaniċi biex ma jaqgħux jemmnu f'Jexua il-Messija imma iżommu strett il-liġijiet li jagħmlu n-nies. U ma ninsawx ta' Pawlu qiegħed jikteb din l-ittra mill-ħabs. Pawlu qiegħed il-ħabs għax qiegħed jgħid dak li qed jgħid, għax qed jgħallem dak li qed jgħallem. Dan it-tagħlim li Pawlu qed jikteb fuq lil-Galatin huwa l-istess raġuni għalfejn Pawlu qiegħed il-ħabs. Minn hemmhekk qed jikteb din l-ittra, importanti li nkunu nafuh dan. U kif qed jgħidilna u dortu l-Evanġelu ieħor. Mela, ara kif ikompli l-vers. Mhux għax hemm xi Vanġelu ieħor. Mela f'kelma waħda Pawlu qed jgħidilna nisma' l-uniku Vanġelu li hemm huwa dak li jien kellimtkom fuqu. L-uniku salvazzjoni ġejja permezz ta' twemmin tagħkom f'Jexua il-Messija. Mhux bħalma qed jgħallmukom araw kif ikompli l-vers. Mhux għax hemm Vanġelu ieħor imma hemm xi wħud li qegħdin iħawdukom u jridu jaqilbu il-Vanġelu tal-Messija. Mela diġà qed jgħidha Pawlu qed jgħid isma' daw it-tagħlim li qed jgħallmukom huwa bil-maqlub ta' dak li għallimtkom jien. Daw qed jippruvaw jaqilbu it-twemmin li jiena tajtkom f'Jexua l-Messija u qed jgħidulkom biex ma taqbgħux temmnu fih imma tiddu tagħmlu l-opri biex issalvaw, l-opri tal-bniedem dejjem qed ngħidu. Il-liġijiet li l-bniedem ħoloq biex jissalvagwardja il-kelma tal-Alla. Għala xejn Pawlu vers 8 imma mqar jekk aħna stess jew anġlu mis-sema jħabbrilkom Evanġelu ieħor li mhuwiex dak li ħabbarnilkom aħna ikun misħud. Dana huwa vers importantissimu li nistudjaw, vers li huwa importanti ħafna li niftħu u nitkellmu fuqu. Illa li mela Pawlu hawnhekk diġà qed jgħidilna li hemm xi wħud li jridu jaqilbu it-twemmin li Pawlu kien qed jgħaddi lin-nies. Imma Pawlu stess qed jgħidulhom imma mqal jekk aħna stess. Mela f'kelma waħda imqal jekk aħna stess tfisser illi anke jekk jiniġu aħna u ngħidulkom x'qed ngħidu aħna temnunix. Pawlu qed jgħid dak li qed ngħidulkom aħna mhux għax qed ngħidu aħna, imma għax Pawlu irċevih u se jgħidilna anke f'dina l-epistola, Pawlu irċevih dirett mingħand Jexua il-Messija. Għal temnunix jekk niġu ngħidulkom għax aħna, imma da emnuna għax
aħna dak li tallimna u li qed ngħaddu lilkom tajuli dirett Jaxwa il-Messija. Għalhekk qed jgħidulhom imma imqar jekk aħna stess jew anġlu mis-sema jaħbrilkom Vanġelu ieħor li mhuwiex dak li ħabbarnilkom aħna nafhem, għaliex ħanafhem, għaliex f'dal pajjiż disgrazzjatament għandna nies illi għadhom moħħhom tant magħluf fejn jidħol it-twemmin illi għadhom jgħimnu illi jista' jidillek xi ħadd u jgħidlek biex titlob talb illi mhuwiex Bibliku, titlob talb illi mhuwiex lil Alla, imma huwa indirizzat lejn nies oħra. U Pawlu qed jgħidilna jekk jiġu dawn u jgħidulkom bil-maqlub tal qed ngħidulkom aħna, ara x'jgħid Pawlu, ara kemm mikera di, ikun misħud. Mela jekk inti qed temmen f'xi ħaġa li intqalet waqt li xi dera u ġejnak mandati nitolbu, imma mhux lil Alla l-Missien, mhux biex infaħru lil Jaxwa l-Messija, imma lil xi ħadd ieħor, jekk inti temmen hekk, inti misħud. Dana mhux qed ngħidu jien, naf hija xi ħaġa iebsa, hija xi ħaġa kbira li qed ngħid, imma mhux qed ngħidu jien, qed nikkwota x'qiegħed jgħid l-Apostlu Pawlu. Imma għalhekk aħna stess, jew anġlu mis-sema iħabbrilkom evanġelu ieħor, anġlu mis-sema. Anġlu mis-sema ma jfissirx bil-fors. Il-kelma anġlu hawnhekk irridu nagħmluha ċara ħbib tiegħi ta'. Il-kelma anġlu hawnhekk mhux qed nirreferu għal dak li ħafna jafuhom bil-ġwiena b'xi jarba fuq xi sħaba idoqqu ta'. Mhux dak it-tip ta' anġlu ta'. Il-kelma anġlu hawnhekk ma tfisser xejn ħlief messaġġier. Mela Pawlu qed jgħidilna jekk ikolkom xi viżjoni ta' xi ħadd mis-sema. Messaġġier, u min hu messaġġier, messaġġiera, mara, raġel. U min hu imini. U jħabbrulkom evanġelu ieħor differenti minn dak li ħabbarnilkom aħna. Jekk inti temmen dan, ħadkom misħud. Dan huwa kliem Pawlu, dan huwa diskors Pawlu. U fil-fatt Pawlu wara jkompli bħalma ġa qednilkom u ntenni ngħidilkom issa jekk xi ħadd iħabbrilkom ħaġa oħra għal dak li ġa rċevejtu ikun misħud. Hawnhekk qed naraw li vers 9 qed jirreferi għal vers 8, għalhekk qed jgħid bħalma diġà qedtilkom f'vers 8, se nerġa' ngħidilkom f'vers 9, jekk xi ħadd iħabbrilkom xi ħaġa oħra għal dak li rċevejtu ikun misħud. Jekk inti taf xi knisja illi tgħidlek pereżempju ma tistax issalva jekk inti ma tkunx parti minn din il-knisja, jiddispjaċina ħabib tiegħi jekk inti temmen hekk inti misħud. Is-salvazzjoni tiegħek tiġi biss jekk inti temmen f'Jaxwa il-Messija li miet, li qam il-mewt, li nħafrulek dnubietek permezz tal-mewta tiegħu u mbagħad timxi wara għax inti għandek ħafna nies li jemnu li Kristu ġi issallab miet għam il-mewt ħafna jarfu għadik, imma jifqu hemm. Il-fatt li inti tafqaf hemm ma jfissirx li temmen. Inti temmen meta qiegħed timxi verament wara Kristu l-Messija, wara Jaxwa. Biex timxi wara Jaxwa, Jaxwa huwa l-kelma tal-ħaj, it-Tora magħmul bniedem. Mela biex timxi wara Jaxwa timxi wara it-Tora, wara l-istruzzjonijiet tal-Alla. Nerġa' ngħid la ħanimxu wara l-kmandamenti irridu nservguhom l-10 u mhux 9. Ejja ħankomplu. Araw xejn Pawlu hawn. Forsi qed infittex li jkunu iġibuni l-bnedmin, jew qed infittex li jkun iġibni Alla. F'kelma waħda Pawlu qed jgħid isma' jiena fil-messaġġ tiegħi għaddejtilkom xi messaġġ biex ninoġob mal-bniedem. Qed jgħidilhom jiena l-messaġġ li tajtkom huwa biex ninoġob minn Alla. Jiena lil Alla rrid noġob, dak li qed jgħid Pawlu, jien lil Alla rrid noġob u mhux lill-bniedem. Ħafna huma dawk li jippritkaw li llum m'għadniex taħt il-liġi għaliex għax iridu jintoġbu man-nies li jkollhom qudiemhom. Għax ġara darba jgħidulhom biex jimxu mal-liġi ta' Alla, ħafna ħajindunaw kemm huma żbaljati. U jekk jindunaw li huma żbaljati u jfittxu l-verità, jitilqu minn dawn il-knejjes. Allura x'qed jagħmlu dawn l-għalliema, dawn il-mexxejja ta' dawn il-knejjes? Ipoġġu l-messaġġ sabiħ biex huma jinnoġbu man-nies tagħhom
Imma Pawlu mhux qed jgħid jien ma rridx ninoġob man-nies, jien l-interessani li ninoġob minn Alla li jkun iġibni Alla, dak li interessah Pawlu. Nafu ħafna li fil-messaġġi tagħhom jippritkaw il-well-being, kif għandek tkun b'saħħtek li inti qatt ma timrat, ħafna jitkellmu fuq dawn l-affarijiet u jgħaddu messaġġi li n-nies jieħdu pjaċir jisimgħu. Imma Pawlu qed jgħid differenti. Pawlu qed jgħid isma' jiena lill-Alla rrid noġob u għalhekk qed inwassal dan il-messaġġ. U ħanidilkom minn issa, il-messaġġ li Pawlu qed iwassal mhuwiex biex ma timxiex mat-Tora, anzi bil-maqlub. Il-messaġġ li Pawlu qed iwassal f'din l-ittra huwa biex nimxu wara Jaxua l-Messija, nemmnu f'Jaxua l-Messija u nimxu warah permezz li nżommu it-Tora, nimxu mal-istruzzjonijiet tal-Alla. Araw x'jgħid Pawlu. Qiegħed jiena nfittex li noġob lill-bniedem. U bħal Pawlu għandna nagħmlu aħna. Bħal Pawlu għandna nagħmlu, iva naf ħbib tiegħi tagħmel li dewwa. Meta inti titkellem fuq il-verità, meta inti tgħid x'tajt il-kelma tal-Alla, mhux x'taħseb inti, mhux x'jaħseb min qed jitkellem miegħek, x'tajt il-kelma tal-Alla, hemmhekk ħad tagħmel li dewwa. U din hija r-raġuni għalfejn Pawlu qiegħed jikteb din l-ittra mill-ħabs, għaliex permezz tal-Vanġelu Pawlu qiegħed joħloq ħafna kommozzjoni, ħafna mhux jieħdu pjaċir bih. U allura spiċċa ġie arrestat u mitfuħ il-ħabs. Qiegħed jiena nfittex li noġob lill-bnedmin. Li kont għadni nfittex li noġob lill-bnedmin ma kontx inkun għaddej ta' Kristu u hawnhekk għandna versi ieħor illi huwa kbir. Pawlu qed jgħid li kieku jiena nipprova noġob lill-bnedmin bħalma kont qabel, dak li qed jgħid bħalma kont qabel, kieku jiena minix għaddej ta' Kristu. F'kelma waħda, Pawlu ma ninsawx tiegħi u se jgħidilna ta' anki f'dal kapitlu, Pawlu ħedilna li f'Iżrael kollu ma kienx hemm bħalu biex jiġri biex jimxi, meta jiġi biex jimxi l-mixja tiegħu skont dak li hemm miktub fil-ktieb ta' Babilonja. Aħna nsejħulu il-Babylonian Talmud. Dan huwa ktieb illi n-nies kitbu biex joqogħdu attenti u ma jiskrux il-kelma tal-Alla, it-Tora. Biex żgur ma jiġux kontra it-Tora, biex żgur ma jiskrux it-Tora, ħolqu dana il-pakkett tal-liġijiet u li Pawlu dal-pakkett tal-liġijiet kien jimxi 100% magħhom. Ma kienx hemm bħalu f'Iżrael kollu, ħanaraw f'din l-ittra. Da ħajdulna Pawlu tad-diskors, għalhekk qed ngħidulkom għax naf x'hawn miktub. Imma Pawlu qed jgħid kieku jiena għadni nagħmel hekk, kieku għadni nimxi mal-liġijiet li għamel il-bniedem, ma nistax inkun għaddej ta' Jaxua il-Messija. Bħalma diġà qal fil-frus ta' qabel, jien lill-Alla rrid noġob u mhux lill-bniedem, imma Pawlu hekk kien. Pawlu kien wieħed minn dawk illi kien jimxi mal-liġijiet tal-bniedem, dawk il-ħafna nsejħulhom liġijiet legalistiċi għax għandhom il-bniedem, u li m'għandniex nimxu magħhom ħanagħmluha ċara, il-liġijiet legalistiċi m'għandniex nimxu magħhom. U dak li qed jgħid Pawlu għax jekk inti timxi mal-liġijiet legalistiċi ma tistax tkun allura għaddej ta' Jaxua l-Messija. U din l-ittra qed jiktibha Pawlu għax ħafna kienu qed jiġu ġewwa Galizja u lill-Kristjani kienu qed jgħidulhom le, intom tridu timxu mal-liġijiet legalistiċi li ktibna aħna f'dan l-ktieb ta' Babilonja ħansejħulu hekk. Ejja ħankomplu. Vers 11. Dan narrafkom ħuti, il-Vanġelu li ħabbartilkom jien mhuwiex evanġelu tal-bnedmin. Mela Pawlu qed jgħid nisma' il-messaġġ li tajtkom jien mhux xi messaġġ li jiena studjajt fis-seminarju f'xi Bible College. Ma ninsewx illi Pawlu kien studjuż tal-kelma tal-Alla, Pawlu kien jaf il-kelma tal-Alla bl-amment. Pawlu kien wieħed mill-ikbar studenti tat-Tora, poġġa taħt Gamaliel, wieħed mill-aqwa għalliema ta' Iżrael, wieħed mill-erba' għalliema kbar li jsemmew ġewwa Iżrael. Taħtu studja Pawlu, ma Pawlu qed jgħid isma' t-tagħlim li tajtkom jien, mhuwiex dak it-tagħlim li tallimt mingħand dawn in-nies, għalhekk qed jgħid illi mhuwiex Vanġelu tal-bnedmin, il-Vanġelu li ħabbartilkom jien.
Illa lix, għax il-Vanġelu, il-messaġġ li kien qed iwassal l-Apostlu Pawlu huwa dak li Jaxua innifsu taħ permezz ta' revelazzjoni. U hawnhekk ara x'għandna miktub. Vers 12, għaliex jiena mhux mingħand bniedem irċevejtu jew tallimtu, imma kien irrevelat lili min Jaxua il-Messija. Mela qed jgħidilna Pawlu hawn illi isma' it-talim li jiena qed ngħaddilkom dak li ħanistudjaw f'din litra li Pawlu kiteb il-Galatin mhux talim tiegħu, mhux xi studjaw fis-seminarju fil-Bible College. Mhuwiex it-talim li tgħallem fis-sinagogi dak iż-żmien, ma huwa aktar minn hekk il huwa xi ħaġa li rċieva direttament b'revelazzjoni mis-sema, xi ħaġa li Jaxua il-Messija stess għalmu. U ħajdinna f'din litra ħanaraw fejn u kif tgħallem xemm miktub fil-liġi, fil-kelma tal-Alla. Kollox se jgħidilna Pawlu f'din litra, bekk din litra hija sabiħa ħafna. Fil-fatt araw Pawlu issa x'qed jgħidilna, għaliex jiena mhux mingħand bniedem irċevejtu jew tallimtu imma kien irrevelat lili min Jaxua il-Messija. U aħna nafu meta ġara dan, aħna nafu l-istorja ta' Pawlu, nafu meta kien sejjer Damasku u kien sejjer Damasku ma ninsewx biex joqtol il-Kristjani. Għaliex Pawlu il-fatt li kien student tal-liġi tal-Alla studja wkoll dak li kien hemm miktub fit-Talmud u kien jimxi ma dak li hemm miktub fit-Talmud 100%, ma kienx hemm bħalu nerġa' ngħid f'Iżrael. U minħabba li l-Kristjani kienu kontra it-Talmud u bdew jemmnu allura issa biex jisalvaw bdew jemmnu li tittemmen f'Jaxua l-Messija, l-Apostlu Pawlu kien qed imur ifittex u joqtolhom daw in-nies. U ma ninsawx li Pawlu kien qed jaħseb li qed jagħmel it-tajjeb ta'. Pawlu kien qed jaħseb li qed joġob il-Alla meta kien qed jagħmel hekk. Għalhekk kien jagħmel hekk. Aħna ma ninsawx illi Alla tal-kelma tiegħu u da kollu rridu narawh hawnhekk. Pawlu Alla tal-kelma tiegħu lill-poplu Ludi. Qabel ta' lil kulħadd ta' lill-poplu Ludi. U mbagħad nafu li l-kelma tal-Alla mingħand il-poplu Ludi għaddiet għal ġewwa Ġudea għal ġo Samarija u mbagħad minn ġo Samarija ħarġet ukoll permezz tal-Apostlu Pawlu mad-dinja kollha. U dak li qed naraw il-Pawlu jagħmel f'din litra. Pawlu permezz tar-revelazzjoni minn l-Ispiritu Santu qiegħed jimxi ma' dak li storikament dejjem hekk ġara, fl-istorja dejjem hekk ġara. Il-kelma tal-Alla l-ewwel għall-poplu Ludi u mbagħad għall-Griegi, jew ħannużaw il-kelma ġentili. Xi ħaġa oħra li jgħid Pawlu fil-fatt di, dejjem qed naraw li l-kelma anki meta Alla ta' il-kelma tiegħu ta' il-kmandamenti lill-poplu, l-ewwel ma tajja lill-poplu tiegħu. Il-poplu Ludi kien għadu ma sarx Iżrael dak iż-żmien, mhux għax ma kienx għadu sar Iżrael, ma kienu għadhom jissejħu Lud f'dak il-każ. U fil-fatt ġew mamda ma ninsawx li huma ġew mamda bħala poplu meta ħarġu mill-Eġittu. Meta ħarġu mill-Eġittu u nfetaħ il-baħar u l-poplu Ludi għadda minn hemmhekk Alla kien qiegħed jagħmel nazzjon, mhux persuna, nazzjon kien qed jgħid isma' dal-poplu Iżrael huwa l-poplu tiegħi. Fil-fatt għal dawk li ma jafux, meta l-poplu kien għaddej u infetaħ il-baħar u l-poplu ta' Iżrael għadda minnu li kien qed jiġri kienu qed jiġu ġġudikati. Kienu qed jiġu ġġudikati, intefgħu ġol ilma u dak iż-żmien kienu jaqbdu pereżempju xi ħadd li kien akkużat li jagħmel xi ħaġa ħażina, kienu jitfgħuh ġo xmara, kienu jorbtu qas nafx ma tkunx jagħmlulu jorbtuh minn kollox, kienu jitfgħuh ġo xmara jekk jereq, kienu jgħidu mela da kien ħati, jekk isalva, kienu jgħidu mela da mhuwiex ħati jew Alla ħafillu. U din hija l-magħmudija li għaddejna minnha aħna meta inżilna fl-ilma. Meta aħna nżilna fl-ilma u ħriġna mill-ilma, konna qed nuru lid-dinja illi issa aħna ġejna mitfuqajn il-baħar. Imma ma reqniex, ma mitniex għaliex għax Alla ħafrilna u ħriġna minn ġol ilma. Salvajna.
dik li tfisser il-mamudija, u dak li qed naraw jiġri f'dal-poplu meta kien qed ħireġ mill-Eġittu u jaqsam il-baħar, Alla ħafillu, ma sabux ħati, daħal ġol ilma u ħareġ. Il-poplu Eġizzjan min-naħa l-oħra ġaralu, il-poplu Eġizzjan bħal poplu Iżraelit niżel ġol ilma u x'ġaralu ereq. Għaliex għax Alla sabu ħati u allura ħa il-kundanna. U hawnhekk allura qed naraw issa nazzjon imwieled. Nazzjon illi huwa maqtuħ huwa isseparat għal Alla. U mbagħad naraw li Alla qitihom il-kmandamenti. Alla qed il-kmandamenti lill-poplu tiegħu u l-poplu tiegħu kien magħżul biex dawn il-kmandamenti jallimhom lid-dinja. Il-liġi tal-Alla ġiet mogħtija lill-poplu Iżraelit biex Iżrael jallima lid-dinja. U llum id-dinja qed tiġi kontra il-poplu tal-Alla u qed tgħidulhom intom ma tifhmux dak m'għadniex taħta is-sibt m'għadux qaddis. Imma tafu x'irrid ngħid. Li qed naraw hawnhekk huwa l-Apostlu Pawlu qed jimxi fuq l-istess pattern. Anki jekk naraw meta Pawlu jmur fil-Knisja, fl-Atti tal-Apostli pereżempju naraw il-Pawlu dejjem imur ġo sinagogi l-ewwel. Għaliex? Għax kien imur fejn mill-Lut. U mbagħad minn hemmhekk kien jibda jgħallem fuq il-Messija, u mbagħad minn hemmhekk kien jibda jgħallem il-Ġentili, dawk li ma kinux jemmnu fil-Messija. U kien jibda jgħallimhom fuq Jaxua, u mbagħad meta jgħallimhom fuq Jaxua, bħalma jgħid anki ġarbu fl-ittra tiegħu, Sibt, u mbagħad wara Sibt imorru s-sinagoga biex ikomplu jitalmu it-Tora xi tgħid. Dak li ġagbu. Ġagbu jgħid isma' l-Ġentili li jagħmlu dawn l-erba' affarijiet biex nibdew l-ewwel pass tagħhom huma li jżommu dal-erba' affarijiet u mbagħad kull nhar ta' Sibt jitalmu it-Tora fis-sinagoga. U Pawlu dak li kien qed jagħmel, kien qed jimxi fuq dan il-pattern immexxi u stess mill-Ispiritu Santu kien qed imur l-ewwel għand il-Lut u mbagħad wara li jgħaddi għand il-Lut imur għand il-Griegi biex jgħallem jew Ġentili, nerġa' ngħid insejħulhom Ġentili għax Griegi jew min jaħseb li jkunu dawk ġejjin mill-Greċja biss, il-kelma hija Ġentili dawk li ma kinux jemmnu fi Kristu, allura l-ewwel kien imur jgħallem lil-Lut u mbagħad kien jgħaddi biex jgħallem il-Ġentili. Ejja ħankomplu, vers 13. Imma intom smajtu bl-inġiba tiegħi meta kont għadni fir-reliġjon Ludija kif kont nippersegwita bi sħiħ il-Knisja ta' Alla u nfittex l-inħarbata. Nerġa' ngħid, ejja noqogħdu attenti għat-traduzzjoni għax hawnhekk it-traduzzjoni ma tagħmilx ġieħ għall-kelma tal-Alla letteralment meta l-kelma ġiet maqluba f'lingwi oħra apparti minn dik Ebrajka dispjaċini ngħid ma tagħti l-ebda ġieħ lill-Alla b'daw translations ħżiena li joħorġu minn dawn il-kitbiet. Imma intom smajtu bl-imġiba tiegħi meta kont għadni fir-reliġjon Ludija. L-oriġinali ma tgħidx hekk. Il-kelma oriġinali tgħid meta kont għadni fit-tradizzjoni Ludija, mhux reliġjon, fit-tradizzjoni. Għaliex Pawlu kien ludi u baqa ludi u dan jgħidu stess anki meta jidher quddiem il-ġeneral biex jiġi akkużat u quddiem l-Assis biex jiġi akkużat. Pawlu stess jgħid li hu ludi mit-tribu ta' Benjamin. Qatt ma ċaħat li hu ludi, il-kelma hawnhekk twem ir-reliġjon ludija ma tagħtix ġieħ il-verżjoni oriġinali. Il-verżjoni oriġinali tgħid tradizzjonijiet ludija. Bħala Pawlu qed jgħid intom smajtu bl-inġiba tiegħi meta kont għadni fit-tradizzjoni Ludija kif kont nippersegwita bi sħiħ il-Knisja tal-Alla u nfittex l-inħarbata. Dak kien jagħmel Pawlu. Għax Pawlu kien jimxi fit-tradizzjonijiet biex Meriħ isalva bihom. Dawk li kienu qed jgħidu biex is-salva tittemmen f'Jaxua mhux timxi mat tradizzjoni tal-bniedem, Pawlu kien qed imur joqtolhom. U kemm kont il-qudiem fir-reliġjon Ludija fost il-popli tiegħi aktar minn sħabi kollha ta' tampari imġennen kif kont għat-tradizzjonijiet, smajtu għat-tradizzjonijiet ta' missirijiet. Mela Pawlu x'qed jgħid hawn? Juża kelma tajba fil-fatt kif kont imġennen. Pawlu qed jgħid ara intom tafu kemm kont il-qudiem fir-reliġjon Ludija, għax Pawlu kien student kbir tal-kelma tal-Alla. Hija waħda mir-raġunijiet għalfejn Alla għażel
il-Pawlu biex iwassal il-messaġġ tal-kelma tal-Alla lix. Għax Pawlu kien jafa sew il-kelma tal-Alla, kien jaf it-Torah bl-amment, studja. Omru kollu kien jimxi magħha, għalhekk Alla oġbu li jażel lilu. Imma qed jgħid tara, u kemm kont il-qudiem fir-reliġjon Ludija fost il-poplu tiegħi aktar minn sħabi kollha ta' Tampari, veri kien l-aqwa student li kien hemm da fl-iskejjel dak iż-żmien tat-Tora. Ma kienx hemm studjuż bħal Pawlu, imġennen kif kont għat-tradizzjonijiet ta' missirijieti. Mela Pawlu qed jgħidha kien jimxi wara it-tradizzjonijiet ta' missirietu. Issa nerġa' ngħid missirietu hawnhekk Pawlu mhux qed jirreferi għal Abraham, Isaac u Ġakob, hawnhekk Pawlu qed jirreferi għall allima tiegħu, għal dawk illi kitbu dana it-Talmud u għamlu daw il-liġijiet fih biex jissalvagwardjaw it-Tora. Pawlu kien jimxi perfett ma dawk l-istruzzjonijiet, kien jimxi tajjeb ħafna, ma kienx hemm wieħed bħalu f'Iżrael li kien jimxi hekk. Imma meta dak li għażilni sa minn ġuf ommi u li sejjaħli permezz tal-grazzja tiegħu, mela nerġgħu naraw di issa hawnhekk qed naraw Pawlu f'kelma waħda qed jgħid isma' intom tafu kemm jiena kont bravu, kemm kont għaref fil-liġijiet ta' missirijietna, fit-tradizzjonijiet ta' missirijietna, imma Alla li minn ġuf ommi mela Alla kellu l-pjan għall-Apostlu Pawlu. Bħal mandu pjan għalija, bħal mandu pjan għalik, bħal mandu pjan għal kull wieħed u waħda minna li nemnu fih. Iva, Alla jrid jużana bħal Pawlu. U Pawlu stess qed jgħid tara dak li għażilni sa minn ġuf ommi u nsejjaħ li permezz tal-grazzja tiegħu. Mela aħna nafu wkoll li aħna magħżulin permezz tal-grazzja tal-Alla. Mhux kemm tistudja, mhux kemm taf il-kelma bl-amment. Imma hemm xi ħaġa partikolari għalfejn Pawlu ġie magħżul. Illa għaliex Alla sejjaħ il-Pawlu minn daqs dawk nies minn daqs dawk studjużi. U ir-risposta ta' dan il-vers insibuha nerġgħu. Fil-vers ta' qabel nerġgħu morru f'vers 14 fejn Pawlu qed jgħid tara imġennen kif kont għat-tradizzjonijiet ta' missieri. F'kelma waħda Pawlu kien bniedem li jikkommetti ruħu. Pawlu kien bniedem li jekk kien qed jemmen xi ħaġa kien jemmen fiha 100% u kien jimxi magħha u kien jagħmilha. U Alla nies bħal dawn irid, Alla irid nies illi lesti jikkommettu ruhom. Ħafna jgħidu mulej jużani, u ma tiġi biex jużhom, mulej ma jsibhomx għaliex, għax in-naqra li jtihom ukoll ma jagħmluhiex. Imma mhux Pawlu. Pawlu kien committed, kien bniedem li jikkommetti ruħu għal dak li kien jagħmel. U għaldaqstant Alla oġbu jażel lilu fil-fatt u jerġa' jgħid li sejjaħ li permezz tal-grazzja tiegħu. Jerġa' Pawlu jagħmel enfasi fuq il-grazzja ta' Alla. U għallum ħanifqu f'dana il-programm mill-programm ieħor issa inkomplu nistudjaw minn vers 16 il-qoddim naraw fejn naslu għedtilkom tista' tkun sensiela twila ma huwa talim interessanti ħafna li anki jiena qed nagħmel bħala Bible study fil-komunità Malta Messjanika jekk intom tixtiequ tingħaqdu magħna għal dawna l-istudji inħeġġiġkom sabiex tiktbuli jew fuq Messenger jew fuq WhatsApp jew inkella tistgħu wkoll iċċempluli in-number ta' mobile tiegħi jitla wkoll wara li jispiċċa l-programm tiddejqu xejn ikkuntattjawni u tkunu tistgħu tingħaqdu magħna għal dan it-talim. Talim li huwa żgur uniku f'dan il-pajjiż għaliex huwa differenti minn dak li dejjem smajna. Fejn dejjem smajna illi aħna llum m'għadniex taħt il-liġi, aħna ta' Malta Messjanika nemmnu li l-liġi tagħna għadha effettiva, l-10 mandamenti għadhom hemm l-10 li huma, ma l-10 li huma rridu nimxu u għaldaqstant ma nemmnux illi m'għadniex aktar taħt il-liġi ta' Alla il-missier. U dan huwa dak it-talim li Pawlu qiegħed jgħid f'din l-ittra l-Galatin. Sakemm narakom fi programm ieħor ħbib tiegħi ma baqali xejn ngħidilkom f'isem sħabi ta' Malta Messjanika
Inselmilkom tislijiet u narakom fil-programm li jmiss.